Għawċija ta' 92 sena li kienet bati minn numru ta' kondizzjonijiet iżda kienet pożittiva għal coronavirus tilfet ħajjita. Dan ħabbru d-deputat Prim Ministru Chris Fearn waqt konferenza tal-aħbarijiet l-4 filgħaxija u spjega kif hija kienet bati minn numru ta' kondizzjonijiet fosthom mart tal-kliwi, diabete u mart tal-qalb għalhekk kienet persuna vulnerabbli. Kienet waħda minn dawk il-persuni, ngħid mara ta' 92 sena, illi hija vulnerabbli u kienet vulnerabbli ħafna jekk ikollha infezzjoni bil-COVID. Fil-fatt tobba tagħha li spjegawli meta kont qed nitkellem magħhom illi din anke jekk jaqbad rieħ kien kważi joqtolha, tant kienet waslet f'sitwazzjoni prekarja. U wastqar li din mhux ser tkun l-ewwel u l-aħħar mewt bil-COVID-19 hekk kif Malta mhux differenti mill-pajjiżi l-oħra. Stqar li qed issir ħidma kbira sabiex jitnaqqas in-numru ta' każijiet u n-numru ta' mwiet. Stqar li l-iktar li rridu nieħdu ħsieb huma l-persuni l-iktar li huma vulnerabbli. Meta ddeċidejna li ngħidu l-tal-ħwienet jagħlqu li fall-affarijiet essenzjali, meta għedna li tal-ristoranti jagħlqu, l-bars jagħlqu, il-gażini jagħlqu, meta waqqafna t-turisti milli jiġu Malta x'waqqafna l-flights u waqqafna il-cruise liners, konna nieħdu deċiżjonijiet li nafu li ħajħallu impatt fuq il-business, fuq l-ekonomija, fuq kemm in-nies kapaċi jaqalaw flus, imma konna nafu li b'dawn il-miżuri ħanamlu dak kollu li nistgħu bħala pajjiż biex nissalvagwardjaw is-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnha. Id-deputat Prim Ministru Chris Fearn appella mill-ġdid sabiex ikunu mħarsa d-direttivi kollha tal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex ikunu protetti l-iktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. U stqar li huwa bil-kooperazzjoni tal-pubbliku biss li kull persuna infettata tkun tista' tiġi mejjuna. It-tsunami irridu ndawruha fix-xmara biex tkun kontrollata. Dak jiddependi mill-kooperazzjoni tal-pubbliku. Nerġa' ngħid, mhux biss barra t-triq fil-pjazzett u fil-widien jew fil-ġonna kif jiġri, imma anke ġo djarna. Dawk l-ettiem tal-għid ejja noqogħdu attenti li ma ninġabrux fi gruppi kbar. Naf li tradizzjonalment dan huwa żmien ta' hekk, din is-sena naqbżuha. Min-naħa tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci ħeġġet biex il-pubbliku jsegwi l-miżuri għaliex dawn jevitaw li l-infezzjoni tinfirex malajr filwaqt li jipproteġu lill-iktar vulnerabbli. Stqarret li huwa inevitabbli li jkollna iżjed imwiet iżda rridu innaqsu kemm nifilħu. L-awtoritajiet offrew il-kondoljanzi lill-qraba tal-anzjana u fissru kif il-mument tal-aħbar tal-mewt ġab diqa kbira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.